Ministru, Dr. Lawrence Gonzi, darba kont qiegħed niddiskuti miegħu, kien persuna li jpejjeb dak iż-żmien u kien irrakkontali li biex naqta s-sigaretti kont kien iħalli l-pakkett tas-sigaretti ħafna l-bot minnu. U kien iħallih fl-intrata u kien jgħidli biex noqgħod immur. Nsellimlek Dr. Gonzi u Sinjura Kate Gonzi u ma nissew ħafna minn qalbi jina u Romina nsellmulkom. U festit tajba. Imma tinġib eżempju, dak li jettajt inti, voldi risa, qed ikellimni persuna bħal dak u baqgħet f'moħħi di. U din hija vera, illi jekk tħalli xi ħaġa l-bot tabxeni kulħadd ħafna nies għandhom illum open plan il-kċina mal-living room. U allura ikollok is-sufan u warajk ikollok il-kċina, iġġib x'ħdejk affarijiet biex almenu in the first place. Imma almenu iġġib fejn is-sufan. Però di xi ħaġa li tgħin ħafna, li jiena nsiba tgħin ħafna. Li meta nagħmel perjodu qiegħda forsi qiegħda naqra żgħira relax fuq is-sofan u qiegħda bil-qiegħda kif qed jgħid kallek inti viċin il-kċina, viċin iktar se jkollok kif taqbad dik ix-xewqa li ħadd tmur tiftaħ il-cupboard u ħasib pakkett wara l-pakkett ġej bil-kiltu u forsi ġej ftaħ xi ħaġa ora. Jien insiba tajba ħafna. U Karġi li jgħidli ħadd ħallini hawn. Eħe, nagħmilha. Li ngħid daqshekk ċaw, ħanitlaq jiena. Biex mux norqot, mur fis-sodda. Jew inkella żbarazza li kellu raġa ma jkunx jdejka. Mur fis-sodda, fis-sodda naf li ħanitla fuq. Mhux se terġa' tinżel. Mhux se terġa' ninżel. Ma ħantela xejn miegħi ħlif fl-ilma u naf lek għandi appli xi ħaġa x'nieħu. Imma tinżilġ imma dajni tellajt xi ħaġa ħanati pareri ieħor ta' riżoluzzjoni. Lek m'hemmx għalfejn ngħid li lok ikun korri tintela xi ħaġa tajban tillaqħajjien. Ħanati pareri ieħor ta' riżoluzzjoni Romina. Għax dan il-kontra tal-qed insemmu, mela, għandek min imbagħad jgħidlek jiena kieku rrid nista' nagħmel l-exercise fil-għodu kieku ma nibqax nitaxxex fis-sodda. Għal min jibqa' jitaxxex fis-sodda u jaf li dak il-ħin jista' jużaha għall-exercise, ħantih parir jagħmel alarm fuq il-mobile pereżempju, ma jagħmlux ħdieħ. Jagħmlu faċċata biex titqum mis-sodda u tmur titfih. Inkella il-mara r-raġel jew min ikollok dejk ħajibda jkanta il-kantalini għax qajjimtu wkoll. Inti bla marit qomt fejtu u once li qomt mis-sodda normalment il-ġurnata erbaħta għax diffiċli terġa' titfil mobile u tmur torqod. Hemm min jagħmilha, il-maġġoranza laqgħu. Jew forsi terġa' tava snooze.